Grazzi tal-li bqajtu magħna għall-programm ieħor proprjetà minn wara Quinti dan il-programm jiġi mxandar darbtejn kuljum fis-seba' nof sa filgħodu u fit-tminja u sa' filgħaxija, is-sibt u l-ħadd jiġi mxandar fis-seba' nof sa filgħodu u fis-sitta ta' Warlof Snar jixxandar fuq il-Station F Living Channel kif ukoll kien hemm riproduzzjoni tiegħu fuq il-YouTube Channels FEA Malta u Homeowners Malta kif ukoll fuq il-Facebook Pages Federation of Estate Agents and Sensara u Homeowners Association. Jekk hemm xi nies li joġobhom dak li qed jingħad nitobhom biex jagħmlu share Messenger, WhatsApp, jew itellgħuh bħala post fuq program tagħhom għax l-iskop ta' program hija aħna biex nedukaw il-membri ninvestigaw l-affarijiet skont ma jgħidu l-members ma araw di u kif ukoll naqbdu artikli kurrenti fil-gazzetti u nirreferu fejn jikkommentaw fuq affarijiet li huma interessa ta' interessa l-estate agents sensara u s-sidin ta' djar, għax daw l-affarijiet huma ħafna marbutin ma' xulxin. Għal daw kien is li xtiq jisibħu magħna homeownersmalta@gmail.com kemm jibgħatu l-email bl-indirizz mobile number ID number jew dawk li m'għandhom x'aċċess għall-email iċemplu 7946688 u noħdulhom id-dettalji. Għal dawk in-nies li jixtiequ jitlu membri kemm estate agents kif ukoll sensara u bħalissa sensara huma taħt attakk kbir u fl-interess tagħhom li jsieħbu magħna li jiċemplu l-istess 7944-6688 7946688. Qed neżaminaw dan huwa t-tieni minn serje ta' programmi fejn neżaminaw il-liġi kif jaffettwa l-aġenti tal-proprjetà is-sensara u s-sensara l-okkażjonali. Baħa ngħaddu għal commercial break ibqgħu magħna għatini parti ta' grazzi tal-li bqajtu magħna. Qed idduru aħna l-proviżjoni li hija t-tieni programm f'sensila fejn qed naraw il-liġijiet li għamlu il-Gvern bil-moħbi għatta parsi kien hemm konsultazzjoni pubblika u ma kien hemm konsultazzjoni pubblika xejn. Il-konsultazzjoni pubblika saret taħt il-Ministru Herrera u taħt il-Ministru Manuel Mallia. Di taħt il-Ministru Ġunjar Tard fażulla kienet, aħna laqqas biss konna nafu sarah moħok li aħna nkunu nafu l-affarijiet. Għaddit kwietek malajr eżatt qabel il-holidays fisħana dal power cuts kollha li jkollna, da traffic jams kollha li moħħna qegħdin hemm u tgħaddi minn taħdi. Saru laqgħat biss mal-Malta Developers Association, il-Ministru konfermali viva voce li kienu iltaqgħu magħhom diversi drabi u mal-Federation of Estate Agents sensara maltaqgħux. U qed jirriżulta fil-liġi daw għaw kambjamenti kbar enormi li huma totalment kontra l-interessi kemm tal-estate agents kif ukoll tas-sensara u tas-sensara kożinali. U ħan nirreferi issa għal klawżela 18.4. Ed għanna l-reġija għak tistat tella xina klawżla 18 u di xitajt il-klawżla 18.4 jek jistajt tella għaddi ki jek jorġbok. Meta ġen ta' propieta mobli, jow sensar ta' propieta rimovibli, ikun biħsi bu jwet affittat jow ma' person oħra u ma' għandhom jifformaw xobija li kolla bħala l-għana u li taħħa. L-attivitat provduta skont is-sabordi kluwan li juma għandhom ifittxu l-autorizzjoni ta' rezidenzja qabel ma' jibdew l-attività xi jiġifieri di. Mela kif jaħdem sensar partikolari? Da attakk totali fuq sensara, daw iridu jeqirdu sensara minn wieħed id-dinja biex imbagħad jekk għandek xi ħaġa għalbeħ plot tidbil fors mur direttament tal-MDA. Ma tisa' ovvja u xit fisser tpurat l-MDA. Ħasti ħajkollok taċċetta l-prezz li tuk l-MDA. M'intix ħaġġib l-aħjar prezz fissu għax dak huwa xogħol ta' sensar jekk inti tit pereżempju żewġ miljuni ta' di u mort għandak u tak miljun u kwart. Is-sensar joqgħod ifittixlek sa kemm isiblek minn ħajtek l-aħjar prezz. Imma min jixtri ma jridix di, min jixtri jridil bil-fors tiġi għandu daw jiftehmu li kull biċċa plot li tidħol jew kull biċċa dar li tista' tiġi żviluppata li jiftehmu li jibda l-prezz ħantuha u jiftehmu bħal kartell jitqgħu hekk bejniethom u jiffissaw għasuni xi ħaġa legali wkoll. L-MCCA li qatt ma prosikat il-ħadd fuq kartell, alright? Di mhux qegħdin jarawha u kellhom ikunu verax dawn huma anti competition, daw klawżi. Mela kif jaħdem is-sensar? Sempliċi. Is-sensar ikollok sensar li għandu proprjetà u sensar li għandu l-klient.
U da jitaw, per esempio, fil-pjazza, jew ġol l-uffiċċju, jgħidu isma, ċali, għandi lid-dar, edha faċċa ta' wiesa, edha fonda, joħorġu 10 appartamenti għandek xi ħadd jgħidu iva għandi kuntrattura ħajspiċċa sajtu għandu bżonn xi ħaġa tajba. Alright, u jiftehmu u wieħed jieħu 1% u wieħed jieħu 1%. Da qed jgħidu u dila ssir minn żmien il-brodu. Da issa qegħdin jgħidu minn ma konsultaw mal-Federation of Estate Agents mhux totalment kontra l-prattiċi aħna ta' dawk kif naħnu llum il-ġurnata. Alright? Li qabel ma tmur tkellem da' sensar liħor, iridu ifittxu l-autorizzazzjoni tal-Aġenzija qabel ma jibdew li tal mela jien għandi xi ħaġa sħuna proprjetà li hija tajba. Da għandu min irid jixtriha u daw ma jistgħux jitkellmu flimkien għax iridu l-awtorità il-permess. Aħna nafu nis li għamlu l-eżami tal-estate agents sentejn ilu u sissa għadhom ma ħarġilhomx il-permess u di indikattiva ta' diżastru li hemm ġo dan is-settur. Tkellimt jien mal-President tal-MDA għallu diżastru. Kellhom imorru jirrabjaw magħhom, jkellhom morru jkellmuhom bliebes biex il-liċenzji joħorġu. Issa negozju sija ġurnata jumej tagħmel differenzju jekk tista' talaqa jew titlifa. U aħna qegħdin nifqu niġu hekk quddiem dawl l-allat li qed isir liġi mingħajr konsultazzjoni. Ħadd ma jaf bihom qed iżelquha issa qabel il-Ferragosto, qabel Santa Maria fejn nisma forsi ma jkunx qed jagħtu dal-attenzjoni kollha biex jiddistruġġu biex jelliminaw is-sensara kollha. Biex meta inti għandek proprjetà trid bil-fors mur birkub tgħid quddiem in-nies tal-MDA u trid bil-fors taċċetta l-prezz li jtuk għax xi ħadd ieħor ma jistax jagħmelha. Jiġi daqqalu sensara daqshekk. Ma tistgħux taħdmu iktar sajts. Jekk inti ħadd ma tistax biħdar jekk inti għandek il-proprjetà u sensar li ieħor għandu l-klijent għandu xerej. Alright? Eliminazzjoni totali tan-negozju kif isir Malta. Biex ovvjament il-gbar li jixtru, jixtru bl-irħis hux. Ma jkunux obbligati li jkun hemm kompetizzjoni li s-sensar joqgħod idur jgħid li ma tiċċittihom li daw mal-ħamur għan xi ħadd ieħor. Alright? Dik li tfisser u biex is-sidin tad-djar ibiegħu proprjetàhom ħafna irħas mill-prezz li tista' ġġib. Dejjem fejn jikkonċerna l-MDA, ovvjament. Il-18-5, il-klawżala 18-5, il-klawżala li tiġi wara di. Kwalunkwe persuna li tonqos milli tikkonforma mad-dispożizzjoni tal-artiklu għandha tkun saġġetta għal penali amministrativa ta' mhux iżjed minn 20,000 euro li tiġi imposta fuq l-Aġenzija. Issa għandna problema hekk. Jekk ir-reġija tista' tellana il-klawżala 18.5 biex il-pubbliku jista' verament jara xi tajt dik il-klawża 18.5. Alright? 1-8, mbagħad għandek fil-brackets 5, mbagħad għandek fil-brackets 8. 18 subsection 5 subsection 8. Tonight hija klawża. Ħanerġa' naqra kwalinkwa persuna li tonqos milli tikkonforma mad-dispożizzjoni ta' dan l-artiklu għandha tkun soġġett għal penali amministrativi ta' mhux iżjed minn 20,000 euro li tiġi imposta mill-Aġenzija. Mela ħanibdew biex qed jgħidu jekk inti għandek posta l-bejħ u sieħbek 18 brackets 5 brackets 8 u sieħbek għandu xerrej, mela inti għandek il-proprjetà u sieħbek sensar ieħor għandu xerrej, ma tistgħux taħdmu flimkien skont il-liġi ċara. Mhux hekk, jekk tipprova tagħmilha 20,000 euro multa. Ġi da mhux talli qed irrażnu talli hemm ħdura kontra s-sensara biex jagħmlulek punishment. Talli inti tkompli taħdem kif inti għal mijiet u eluf ta' snin dejjem kienu jaħdmu hekk. Għandek parlament Malta, għandek il-listing agent u għandek il-selling agent. Tanti hija xi ħaġa normali fis-settur tagħna. Right, wieħed jieħu percentaġġ u wieħed jieħu percentaġġ. Right? Mela daw mhux talli qed jimponulhom ħafna affarijiet u ma jistax jirreklamaw u ma jistax jagħmlu dik u ma sar. Imissa jekk għandek sieħbek sensar li għandu xerrej għal proprjetà l-istit poġġi miegħek 20,000 euro multa. Imma di ma tiqafx hawn, di tmur oltre, di mhux ħdura kontra s-sensara biss, di hemm xi ħaġa oħra. Hemm xi ħaġa oħra gravi hawnhekk fiha di li l-20,000 euro multa. Minn fejn tiġi? Mela da għandek l-FAU.
kien hemm kawża oriġinali tal-MCCA tal-Competition Contra Federation of Estate Agents irbaħniha u l-Qorti Kostituzzjonali ħadha d-deċiżjoni. Ebda awtorità ma tista' timponi multa ta' iktar minn ammenda kriminali 500 euro, 500 euro kien dak iż-żmien għax ikollix. Ammenda kriminali, multa kriminali jekk mhux wara proċess mill-qorti. Mhux ovvja, mela jiena nagħmel erba' buzuzli, persons of trust tal-kumitat sezzjonali nfaħħhom hemmhekk u da jiġi jobsqu l-ħdura fuq in-nies. Mhux ovvja li aħna mhux ħa nissommettu għal dal-poġġorati, għandna kostituzzjoni li hija ċara. Iktar minn ammenda kriminali li hija 500 titmur il-qorti, mela x-xogħol tagħhom li jagħmlu prosekuzzjoni. Mhux prosecutor, judge and executioner. U żgur li mhux kostituzzjoni, u mhux hekk biss, id-deċiżjoni meta provamlu għal-FAU u jwaħlu l-20,000, il-100,000, il-miljunijiet, imorru l-qorti. U darba war oħra, war oħra, war oħra. L-imħalfin u l-maġistrat di mhijiex kostituzzjoni, mhijiex permessa, inti xogħlok prosekutur. Ġibha maw qudiemi u niddeċidu aħna jekk il-multa hi iktar minn 500. U daw ġew jitmelħu, ġira mhux wieħed ta'. Da mexieren eċiren ta' deċiżjonijiet tal-qorti kostituzzjonali, eċiren ta' deċiżjonijiet tal-qorti kostituzzjonali. U jkompli jinsistu biex jiksru l-Kostituzzjoni, jiġi mhux il-liġi ta' diċenza biex kisru, mhux il-liġi ta' ġustizzja naturali kisru, imma issed jiksru il-liġi kostituzzjonali li qiegħda hemm biex tipproteġina. Jiġi aħna mhux tal-li ġabuna sotto speċi, tal-iktar livell baxx tal-annimali sotto speċi li jeżistu f'Malta ġibuna di. U da jekk jogħġbok avukati daw li kien hemm fuq il-mejda minn naħa ta' gvern, da suppost naħseb meta marru l-università studjawha il-liġi. Ma studjawiex il-liġi allura m'hux qegħdin jagħmlu hemmhekk jagħmlu liġijiet li jmorru kontra l-Kostituzzjoni. Ħa ngħaddu issa għal commercial break ibqgħu magħna tielet. Grazzi tal-li bqajtu magħna tielet parti ta' dal program ferm interessanti fi aħna qed nagħmlu analiżi teknika ta' dil-porċenellata ta' liġi dil-oxxenità. Liġi li tikser id-dritti kostituzzjonali tal-Estate Agents u Sara, liġi li żomm sensara milli jieħdu il-frott tal-isforzi tagħhom tal-li jaħdmu fl-imkien kemm ma' sensar oħrajn kif ukoll ma' sħabhom l-Estate Agents u jġibulhom li qegħdin jagħmlu bħala affarijiet kriminali. Emenda kriminali, fajn kriminali, 500 euro. Kwalinkwa ħaġa fuq minn 500 euro titi tmur il-qorti. U x'għamlu b'dil klawżli jekk tista' ġibuna r-reġija l 18-5A. Kwalinkwa persuna li jonqos milli jikkonforma ma' dispożizzjoni ta' dal-artiklu għandha tkun saġġet tal-penali amministrattiva ta' mhux iżjed minn 20,000 euro li tiġi imposta mill-Aġenzija l-Unjoni tant hija porċenellata dil-liġi dil-klawżla ta' nies li suppost huma avukati u jafu li ma jistax jagħmluhom daw l-affarijiet għax hemm deċiżjoni wara deċiżjoni anki n-nies li għamlu mħalfin u maġistrati li kienu ex uffiċjali tal-partit fil-gvern telaw daw il-kawżi u ddim għalhom di kontra kostituzzjoni ma tistax tagħmela u jannullaw il-multa. Ma xi jagħmlu daħluk ġo kawża kostituzzjonali li tiswa 20-30,000 euro u jkomplu jagħmluha. Jiġi aħna għandna nies fil-gvern li qed jisfidaw deċiżjoni imma xieren ta' deċiżjonijiet tal-qorti kostituzzjonali li tajt li di ma tistax tagħmela. Xogħol l-Aġenzija ta' ġixxi ta' prosekutur u jekk ħa taqbas il-500 ammenda kriminali, mbagħad inti tmur il-qorti u tibqa' ġibu l-profi li għandek. Ġibu l-mhux problema nmorru l-qorti u nitkellmu quddiem il-qorti. Ma daw persons of trust kien hemm nies hemmhekk kien hemm isu xi bord. Qatt ma rajtom f'ħajti. Qatt ma rajtom f'ħajti daw in-nies li kien hemm. Qas biss nafu minn huma x'għandhom x'jaqsu mal-proprjetà. U ħajek gvernaw fuqna jekk jorrok ma jimportax. Never correct an enemy when he's making a mistake in jgħid Napoleon. Alright? Issa ħan niġu oħra għal 18B jekk jista' jsibuna
il-reġija il-lejtin bi kwalin kwaġen tal-propieta mobli, jow sviluppurtu ta' propieta mobli li jimpiegaw jow jingaġaw kwalin kwa konsulent tal-propieta, jow konsulent dwar propieta specifika, jow manager ta' ferra di taġixi biksur ta' dan l-artiklu, għandu koll ikun personalment responsabli għal dan iksur u għal ħlas tal-penali amministrativa kif profdu fil-paragrafej. Issa biex kun taf vera kif dija mamula mill-MDA, għatma kienem fil-liġi ta' sensorija, zviluppatur ta' propieta mobli li impiega jew jingaġġa kwalinkwa konsulent tal-propieta. Da liġi tal-MDA, liġi ta' sensara state agents, il-taw fil-kwiet, fil-sigrit, minn ma' minuti ta' dak li ġara fil-maluq, u għamlu liġi fej l-MDA tiddu jiddu kontrollaw l-estate agents u s-sensara. U għalix intom il-publiku in ġenerali għantom tkunu konċernati, għax met intom tiġu għanna l-estate agents u s-sensara, tiġu għanna biex tiddu l-ħadja prezz, man dek bżonna biex mur għan developer morru għan developer. Mux drittakom, ma jek inti mintix kontent ta' dak il-prezz ta' dak il-developer, tiġu għanna ta' il-disajmin, dan offri li 1.5 million, miljon u nofs. Ma jen jidir li li tiswa zoċ miljoni, iġibom li zoċ miljoni, naqbad calculator, nara kem jimbiħ, naħdmu għana jdujva. U nibdaw nċemplu, isma ċali, għandi sajt, faċċata doppja, fonda design pit, toħroċ 10 appuntamenti, 3 zoċ miljoni, innibat li kil-karti pop, nafas bottuna, jmur il-pjanti. Nintaw mi għaw jara, jara tri, jara noħroċ. U ma jen isma ġibtom lok il-zoċ miljoni, dik ma jridu ix. Rridu l-inti bil-fors għallura jagħmlhom possibbli li l-estate agents u s-sensara jaħdmu xogħol. Issa taf x'inhi l-ironija? Kont qiegħed bil-qiegħda. Ġo laqgħa mill-MDA ġieli ntaw magħhom hemm nies kapaċismi ħdik illi aħna jkollna problem tagħhom għax qed jixdu lejn xawatom bis-sigriet, imma daw taħsibx li huma nies mhux kompetenti. U kont qed inkellem il-President fuq il-condominiums, għandhom organizzazzjoni seta tajba ħafna u tieħu pjaċir tara daw in-nies jorganizzaw. U qed nitkellem qed nismat għaliex qed tabdu mas-sensara. All right? Qatlu inti li huwa żviluppatur, President tal-MDA, qatlu il-proprjetà kollha li xtrajt f'ħajtek mingħand estate agent jew sensara xtrajta. Qatt jaħseb għal iktar minn sensara, iktar minn 95%. Tlu ma l-intom tiddependu fuq sensara biex iġibu l-kon l-apportajt. Għalix qed tiġġieldu magħhom. U mbagħad għandek l-aġenziji kbar l-anżita li għandhom mas-sensara hija xi ħaġa inkredibbli. All right? Ma l-inti għax għandek kompetitur tmur biex toqtollu lejx inti għax dak huwa impossibbli illegali multi toxxina l-fawra għal kull nofs ħarja ħażina li tagħmlu. Affarijiet li aħna sallum il-ġurnata u diversi mijiet ta' snin konna nafu dan mod dija sistema eżistenti, dija sistema storika li estate agent jiena qatt ma' sensar, li sensar jiena qatt ma' sensar, li sensar jiena qatt ma' estate agent u jġonja wara sagħhom ma daw issa dun applikaw. Biex jiena nkellem is-sieħbi li nkellmu 40 sena, issa għandi bżonn permess ta' nies persons of political trust. Ta' nies li għandhom il-barka tal-MDA u żżomm nisentej qabba ma jqdux ridu kollaxni. Mela dan mhux gvern favur il-biznis, mela ssir nara paċi li du noqtlu il-biznis, ma nistax inkellem is-sieħbi, ma nistax nagħmel riklam fuq il-Facebook, fuq TikTok, fuq l-Instagram, da bis-serjetà da ditorjat sar x'kien qed jarhom Hitler palissa tjoxa, illusja l-Maltin. Għas kien qed tgħaddilli mill-kuraturi ta' moħħ naħseb qed jgħid fil-qabar tiegħu, imma ma tieqafxaw. Għax di waħda, wara l-oħra, wara l-oħra. Għaraj, da taf meta sejt, da f'nofs il-lejl konna t-namlu, ta? Bicċa bajro, uħlejni bajro, nimmarkaw l-affarijiet li moġġazzjonabli li huwa insult li huma kontra l-Kostituzzjoni li daħlet f'dan il-liġi. Mela, x'edin jgħid da qed nitkellmu fuq klawsola 19b. Biex tkun eligibli għal-licenzja sabiex taġixxi ta' sensar ta' proprjetà jew aġent ta' proprjetà mobli jew manager ta' fera sakemm dik il-persuna jkollha ċertifikat fil-proprjetà mobli u kollu bħala soġġetti u aspetti legali, finanzjari u ta' komunikazzjoni relati mal-proprjetà mobli mal-kummerċjalizzazzjoni il-beħ ta' inqas minn 12 ECTS level 4 fil-qafas ta' Malti Kwelf miksub minn istutazzjoni ta' ħriġ liċenzjata tagħha għall-Kummissjoni Nazzjonali Għall-Edukazzjoni Avvanzata jew ogħla. Dak u għal-għamlu, dak fil-fat li għaddin nitalbu, ma' problema. All right?
Kwalinkwa kwalifik oħra li ċentru Malti għal-rikonoxenta l-kwalifiki tal-informazzjoni jirkonoxxi bħala ekwivalenti. Ma nżomm nara. Mela aħna ġanna sensara jitalmu ħafna kodba u karti. All right? U affarijiet issa qegħdin jgħidu kwalinkwa kwalifik oħra li ċentru Malti għar-rikonoxximent tal-kwalifik tal-informazzjoni jirkonoxxi bħala ekwivalenti. Mela Mhix iktar għall-estate agents u sensara, issa ftaħni għal kulħadd. Mela jiġi tabib jgħid dat għax x'inhi l-level 12 ECTS. European il-credits, European Credit Transfer System. Mela aħna qegħdin ngħidu li l-KNEAO, Kummissjoni Nazzjonali għall-Ekwivalenza għall-edukazzjoni avanzata ola tiddeċidi min jgħaddim minna konsultazzjoni mal-S Federation of Estate Agents, per eżempju, sensara li issa dik tabib jista' jagħmelha di, mela xi xemmen għandha liġi. Di qatt ma kien hemm diskussjoni fuqha, mhux hekk issa ħammorru oħra. All right? Mela da ġennow il-kulħadd marromlu kors ta' 1200 euro tal-Federazzjoni kienet 599 biex kunu tafu. 1200, mbagħad 200 euro għal health and safety, mbagħad 250 euro oħra għal manager. Il-kors tal-federation kienet tinkludi kollox. Imma ħallihom dak in-negozju, mhux free trade, ħallihom. All right? Imma issa smgħu din il-klawsola. Iżda meta l-aġenzija tqis li l-ekwivalenza tal-kwalifik tkun biss parzjali, l-applikant ikun jista' jipprovdi evidenza alternattiva bħala prova tal-kompetenza tiegħu li l-aġenzija tista' tqis sodisfaċenti jew xorta oħra. Mela aħna minna kors li suppost jagħti jikopri kollox dak li għandek kun taf pal-estate agent u sensar. Issa ħajġu l-barranin laqas biss jafu jitkellmu bil-Malti u ħajmorru quddiem l-aġenzija. Jgħid isma' jiena niġi mill-Pakistan u jiena kont nitla' fil-muntanji ta' u kont inbih il-kmamar u s-siġar u l-baqar u l-ħaxix. Jiena jidri li għandi biżejjed esperjenza biex niġi Malta biex inkun sensar. Għax din hija r-redikolaġni ta' dawn l-awtoritajt il-liġijiet li qed jgħaddu skur li għadhom bis-sigriet. Għax meta l-poplu Malti għarhom da jgħid no, le, iqaf. Jekk jiena ġatni biex imur nagħmel dak il-kors tal-estate agents, mela kulħadd irid jagħmlu dak il-kors tal-estate agents għax issa ftaħna l-bib għal kwalinkwa bniedem li mhuwiex estate agent biex jidħol. Mela l-estate agents sensara nġennuhom biex ma jistgħux jaħdmu. Imma kwalinkwa bniedem ieħor li ħajkollu kors li huwa 12 EWCTS. Jew imur quddiem bord jikkonvinċew kemm hu bravu, kapaċi, bord kollu persons of trust u tal-kumitati sezzjonali, dak jidħol, mela għamilna bib biex imafqu l-abbuż. Mbagħad minn wara ftaħna l-bib ta' wara, il-ventilaturi, it-twieqi u qlajna saf biex kulħadd jidħol meta jrid, imma l-bib ta' barra u għamalu għal Malti. U għamalu għal sensar laqas biss jista' jkellem li sibu, laqas biss jista' jagħmel reklam fuq il-Facebook. Għadha x'puċċen għati huma daw. Da min qed jaqbel ma' dawn l-affarijiet? Żgur mhux l-estate agents u sensara. Żgur. Hija xi ħaġa tal-waħx huwa ta' dispjaċir kbir li aħna naraw li dawn l-affarijiet li jkonċenaw professjoni tagħna li diġà konna miftemin mal-gvern taħt Herrera u taħt Mallia jiġu pervertjati b'dan il-mod li jiġu totalment kontra sensar l-estate agents u totalment favur minn jiex jidħol ġo settur tagħna minn ma jagħmel l-istess testi u żamijiet li jagħmlu Federation Sedi. Nirringrazzjakom tal-lib bħajtu magħna għad-dattini analiżi tal-liġi jonqos it-tielet ir-rabgħa u l-ħamsa biex taraw kemm hija disgustanti dan li qegħdin jagħmlu fir-rigward tagħna. Narawkom fil-programm li jmiss.